Millum se tkunu tafu min huma il-kompetituri ta' Love Island li qed ikun qed iħabbata ras imblas ma' Love Island, ġifieri kbar. Aħna xħajtellaw ta' Love Island ma nafux eżatt imma tagħna ma jiċċajtawx. Għalhekk, follow, like, share, subscribe, għamlu li tridu insomma, għax minn hawn si oħra ħanibdew nibatu għal kontestanti tagħna u qed ngħidlek jien jaqlaw l-art. Issa nilma selfie biex nuru ġejna l-ġim. Sammuru nibqgħu berge. Ija, batul id-danu sam. Inti ntazil tal-Love Island. Mur noqgħod nimbara men. Mur ħata. U issa, sinjuri, segwaċi ta' Love Island se ntellaw it-tieni kompetitur ħaninaqdu mad-dar fej qegħdin. Fil-fatt, isu diffiċli biex ma jistax jitlada. Sinjuri, niskuża rwieħna toqgħodux tinkwetaw tuna si oħra, nippruvaw ntellawh. Għandkom żollajnuna niġi ngħinkom, ħaniġi ngħinkom. All right. Sinjuri, dan huwa t-tieni kompetitur ta' Love Island. Mela, battiż ġoddandu, issa dal-mizin sir posti kelmek. Jena raw. Mowel. Alexa, what is my weight? 60, 70, 80, 90, 150, 210. Too many people on board. Please one person at a time. Ya bal. Zamma. Inġejt mażul għalla Island dan usal. Dal-bajt jelek il-lum ta' Fassi, tafuni bħala l-fazil li mħarbat, imma ħan nilbes iċ-ċurklet, sebt waħda xelwa missira ta' tajjeb u ħan namella ħan nizzewġ daqsek partis, daqsek nisa, promes. Inti ġejt mażul għal Love Island Danusan. Tiġi? U tajt le fazi, ħalli namel ċurklet, ejja ħan partjaw. Ma nistax qed nistenna li jażluni ta' Love Island. Mela qod fuq il-mandolin fedila. Għażluni kat. Love Island? Le, Danusan għal Love Island. Se nerġgħu nilaqdu mad-dar ta' Love Island biex naraw min huwa s-sitt kontestant. Għana t-salzep, hej! Ajoj, dak mux barbecue ta' Le, ma xenu maħseb t-marax lejlent. Għaw siħbew edin ta' Love Island. Ma bajna xenu. Ara, aħna kolla ġejna għek biex nsibu l-love. Inti għandek partner? La, ja smart għandi tajbin il-partner, ta' martin naħlom xem ma smart għandi. Kolli, partner ġifiri mara jew raġel. Darba kalla wahda. Ma samaddex fl-imkien. Ma rajtix iktar demmen. Ma rajtix iktar? Dak marna nipassaġġaw ħaddik. Ndawar weċċek, u ma rajtix iktar.
Ma sara qiegħed hawn prova nsib partner. Vini daħal Love Island. Hello, good afternoon. Minn Mr. Please, senjur? Jien. Sfatati, ta' kelb juqattu saħnek? Le, jien. Aha. Tista' taqti, tista' taqti. Ħassa l-appuntament għax għażluni biex nidħol Love Island. Ciao! Hi! Jina Rezzja u diħla għalla fajli. Fas, x'taħsbu dwar it-talija? Le, laqqas sufa waħda m'għandha naqra pil xej. Maluba wisq. U xewwek ta' Vini, dik pjanta, aħna tfajla tnajdu. Naf, l-tfajla ma s-sattu maħras lejli.